Mela darba, kont għant it-tabib. Darba, għax ma tantxin xi wieħed li nħobb immur għand it-tabib sewwa. Imma hemm kelli gastrik naħseb, fimt meta s-sular tisfel ma jibda jżomm xejn. Kundannat kien. Jew kundannat. U mort, u mort f'web minn daw tal-poliklinika tar-raħal ġdid għax aħna hemm naqgħu taħt ir-raħal. Biex ma tħallas tabib. Eh? Biex ma tħallas tabib. Ma xaħna ħaf ma kellna issu tabib, kellna wieħed kont nibża minnu. Għax kellu żaqqu kbira mbagħad kien mibt għattart minn jekk inkun jew ħa sabbar. Toqgħod ta' informazzjoni. Le, ma ngħidxejja fuq ħafna nies da. U kellu zaqqu kbira. Tabib tajjeb ħafna u nevitaw il-fidi. Ma ħanejdlek għax iż-żaqq kbira ommi kienet tajt dak jiekol il-babies. U terrorizzakhom mit-tabib. Insomma, u kont. Mux sew ma tagħmelek la. Għajdila. Mela, mort għandt il-poliklinik tar-raħġiet, minn immur il-poliklinik tar-raħġiet, jaf li hemm ġiex meta tidħol għandt it-tabib. Naħseb illum żiduhom imma dak iż-żmien kien hemm tnej fejn joqogħdu. One ewwel wieħed? U kien jinfdu, ġifieri wieħed imur għand lieħor. Iżmien tnejn ġew xieta sa. U daħħalni da, u qed ngħidlek u ġieħ taża, u ġieħ taża, u ġieħ taża. Imma taf kif għamel naħseb daħallu xi ħaġa iktar urġenti, bdieni tipo x'għandek u telaq barra mill-kamra. U nissaporti u nissaporti u f'daqqa waħda. Infetħu fis-sema. Ċieda l-konkos. Riħa, jew riħa ma kull imkien, tajjeb. Apart ir-riħa, bdejt ninkwieta kif il-lostri naħammur id-dar issa wkoll sewwa fuq qalbiċċa xogħol. Imbagħad ġiju. Bada jgħidli għalli għallura daw għaffariet li jġru. Innajk għalli mux u kellu jmur id-dar waħdu jgħidli jmur id-dar. U biex ma naqbax tal-linja. Kellek żmien. Kelli 14, 15. Biex ma naqbax tal-linja. Imxejt ta' mir-raħal ġdid. Saħaz zabbax, bdejt nissin it-tlaq mirat għara. U kontu għalla kif. Għalla kogu, sorry. Sorry, għarbit li. Għarbit li, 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 għarbit li.